Hello u nilqakom għal-episodju ieħor ta' TechNation Podcast. Illum rrid nitkellem fuq xi ħaġa li hija strettament lokali, allura ħanamlu bil-Malti. Ħalli ħadd ieħor ma jismanix minn għandi jismana taf kif. Bejnietna di. Bejnietna. X'taqt nitkellem illum dwar il-problema li qed naffaċċjaw fuq innovazzjoni u riċerka għaw Malta. Fil-waqt illi ħafna mid-dokumenti tal-gvern uffiċjali u tal-dokumenti mill-Unjoni Ewropea li ħriġin bħalissa tibbuġuna vera flowli dwar riċerka u innovazzjoni, qed inħoss li qed iqarqu daqsxejn bin-nies għalfejn? Meta jsiru dawn l-istudji qed jittieħdu li ngħidulhom metrics aħna fuq affarijiet illi forsi ma tantx qed jinħassu on the ground, jiġifieri meta vera tiġi biex taħsarhom. Ma tantx isarfu għal ħafna affarijiet li qed isiru fil-verità. Mhux qed ngħid illi hawn Malta mhijiex tajba fir-riċerka u fl-innovazzjoni għalfejn għax anke bħala popli jurik aħna l-Maltin aħna minn dejjem intraprenditoriali. Ma nafx għalfejn ma ngħidux intraprenerjal mal-ewwel imma msomma. Aħna minna nifisna bħala ġens aħna intraprenditoriali għal Francesco msomma. Jiġifieri nemmen li r-riċerka ssir, però nemmen ukoll li bħalma tabdejna niddiskutu l-maker spaces il-ġimgħa l-oħra din ir-riċerka u l-ewwa intraprenditorjat u mbagħad jiġi. L-intraprenditorjat qed isir biss minn dawk illi huma għandhom aċċess diġà biex jagħmluh. F'ilma sens. Bħalma bdejna ngħidu fil-maker space, qed inħallu ħafna nies barra milli jagħtu l-kontribut tagħhom għal Malta li huwa kontribut siewi. Għalfej huwa kontribut siewi minħabba li ħafna mill-skills li għandna u Malta bdejna nitilfuhom naqra meta bdew jalqu dawn il-postijiet bħal dockyard pereżempju. Fej meta għalqet id-dockyard tlifna ħafna ħiliet li għandhom x'jaqsmu ma' welding, metalworking u ovvjament shipbuilding, it goes without saying, imma ovvjament hemm il-hard skills li huma l-welding li tlifna ħafna ħiliet fihom. Mela ejja ngħidu għalfejn ma jsirx daqshekk riċerka u intraprenditorjat u Malta minħabba diversi raġunijiet. U mhux qed ngħid li m'hawnx għajnuna, ejja nibdew minn hawn. Għajnuna hawn ħafna. L-Università, il-Malta Enterprise, l-MCST, il-Gvern innifsu, l-OPM, l-UPA, kollha għandhom programmi li jgħinu startups, entrepreneurs żgħar, il-banek u Malta jgħinu ma jgħinux imma mhux ħandaħlu l-banek fin-nofs id-diskussjoni x'inha nistgħu nispiċċaw qatt. Però ħafna min-nies qed isibu problema kbira ta' aċċess. Jiġifieri, jekk jiena għandi idea, x'aċċess għandi biex jiena niddeveloppja jew inkella jekk ħankellem xi ħadd attwalment ħajati każi, għax allavoli aħna intraprenditorjali ħafna u Malta. Daqxejja li tisti wkoll li konna ngħidu. Jekk jiena m'għandix PhD wara ismi pereżempju ħammur nipprova nagħmel kasa l-idea li għandi l-università jew inkella l-hemmkas jew inkella ma' sħabi oħrajn li għandhom dottorat, dejjem ħajjeħduk with a pinch of salt. Jiġifieri meta aħseb wara, jekk inti ħaġej minn wara mill-ġugarax tiegħek mimliħ ħmiċ u żejt. Kif inti ħadd ikkonvinċi professur li għandu dak l-awtorità fuq il-fondi biex itik 2000 euro għax vera għandek idea tajba? Mhux hawn Malta biss dik, il-problema hija kullum kien, però hawn Malta mbagħtu daqsxejn iktar minnha minħabba li aħna naqalet testi biex inkunu għadna kif għadna tiġa. Il-makerspace għalhekk hija idea tajba minħabba li jagħti l-opportunità tal-aċċess għall-inqas. Ejja ngħidu li ma jkollokx l-skills kollha, ma l-inqas ittik l-aċċess. Ejja less li nalmek, less li ntik l-equipment kollu li għandek bżon, mbagħad it's up to you, issa jekk inti għażinu mhux vera temmen fl-idea, dik hija problema tiegħek. Però għall-inqas qed ittik l-aċċess. Mela issa li għandek l-aċċess, x'in il-problema li jmiss illi għandek bżon tittakilja, x'inhu dak il-challenge li jmiss? Il-challenge li jmiss huwa dejjem il-flus. U di tal-flus mhijiex challenge biss għal dawk illi m'għandhomx aċċess, imma hija għal kulħadd. Jiena nbati minna Francesco li għatwara l-kamera, jibati minna,
اللي هو بارتي مش من الاستاس شو اللي نعمل ينا الونيفرسيتاي يباتو منا بروفيسوري يباتو منا الفلوس وما ديم بروبلاما أخسب وارا يكن دك ديها جديدة لي انتي عادك تتبروفا لي لكن نفسك فوقا بازيكامنت او مالتا ايام بوسيبل بيش تيهو شتيب تفوند في داك الكاس دامنت اللي انتي ما يكولوك شديا يكولوك لاتشيس كيفادنا قبلو تمور تبريزنتا في شي كومبتيزيوني تالستارتابس اللي عاملو imma jiena mbabdejt naħseb imma għalfejn għawd il-problema u Malta. Meta tmur barra bħalma ħafna minna mhux ħanajtien, bħalma ħafna nies Maltin kellhom l-opportunità li jmur jaħdmu barra minn xtutna, hemm dawk li jgħidulhom Angel Investors jew inkella Capital Venture Funding. X'inhu huma dawn l-Angel Investors u dar Capital Venture Funding? Dawn tinti tmur tkellimhom m'għandek bżonn li jkollok la PhD sula xejn ġifieri kull ma titmur tmur preparat b'idea tajba ħafna, jekk huba jaqblu miegħek illi idea tajba ħafna ħajtuk il-flus biex tiddevelopja. Ovvjament huma ħajkunu jridu xi ħaġa lura u dik ix-xi ħaġa lura ġeneralment ħatkun xjer kbir ħafna mill-kumpanija li tkun inti possibilment ħatibni. Imma huma xorta tieħdu riskju. Issa vera li ħajiffandjaw il-kulħadd le mhux ħajiffandjaw il-kulħadd fil-fatt il-filtering tagħhom huwa stret ħafna. Jiġifieri biex inti tieħu Capital Venture Fund jew inkella tieħu fondi minn Angel Investor hija diffiċli, però jekk għandek idea tajba ħa tasal. L-istess ma nistgħux ngħiduha u Malta għalfej għax dawn ma jeżistux. Mela biex nispjega ta' malajr, differenza hija teknika bel Angel Investor u Capital Venture Fund. Angel Investor ġenerament huwa persuna waħda li jkollu daqsxejn flux mhux ħażin u da lest li jinvesti jirriskja ftit minnhom biex jiffinanzja daw il-proġetti li jkunu ngħidulhom aħna startups ikunu high risk. Capital Venture Fund hija fond ta' flus magħmula minn ħafna nies li ġenerament qed jimmaniġjaw kumpanija partikolari li jkollhom l-expertise biex jiffiltraw l-idejat ħżiena bejn l-idejat ħżiena u l-idejat it-tajbin. Ħankunat kollox, mhux dejjem ikunu mhux dejjem ikollhom raġun. Naf jien personalment naf bżewġ proġetti li ma ġewx funded u and it turns out li kienu vera tajbin u llum il-ġurnata jagħmlu profit enormi. Però mbagħad jiena li bdejt naħseb wara li mort dil-famuża konferenza ta' Zest li kien hawn Malta li kienet apposta fuq startups li morna jiena u kit nattendu għal kienet interessanti ħafna. U ġiet imtella mill-MCA, mill-Malta Communications Authority ma ħafna sponsors oħrajn. Dejna ngħidu hawn nuqqas ta' funding. Hawn nuqqas ta' pereżempju m'hawnx Capital Venture Funding hawn Malta u m'hawnx Angel Investors. Wara li spiċċana minn din konferenza kif kont qed ngħidilkom bdejt naħseb imma għalfej x'inhi r-raġuni. Ħanajlek u meta vera taħseb fiha r-raġuni kważi kważi hija sempliċi. Aw Malta min vera vera għandu l-flus, l-inqas interess li għandu huwa li jitgħallem xi ħaġa jew jagħmel xi ħaġa pereżempju fit-teknoloġija. Din hija sempliċi. Mingħajr ma nsemmi l-ħadd partikolari, ħafna mill-flus enormi li hawn Malta din f'idejn dawk in-nies li jippreferu jixxu bandalor tal-festa biex idendluh. Ħalli juru kemm qed jikkontribwixxu lill-komunità f'dik il-ġimgħa tal-festa ħalli konna x'inxejru fit-toroq. Milli jaqbad l-istess ammont ta' flus u jitfaħħom bħala Capital Venture Fund għal dawk l-istudenti pereżempju tas-sekondarja jew għal dawk in-nies illi m'għandhomx edukazzjoni formali biex ikunu jistgħu jiżviluppaw l-idea tajbin ħafna l-ġieli kollhom. U smajna idea tajbin ħafna ġvija, anka meta nintaqgħu ma' ġuventur u tfajlit, speċjalment it-tfajlit ikolli ngħid fl-inġenerija anka meta jkunu fis-sekondarja li kollhom idea tajbin ħafna ħafna. Biex nkunu onesti, għand min qegħdin l-ikbar flus hawn Malta? Hawn Malta hawn flus antiki bħal kollhom kien li ngħidulhom aħna l-flus antiki, dawk li ġejjin qed jintwirtu mingħand il-familji l-kbar li kienu pereżempju jkollhom ħafna proprjetà whatever, hemm ovvjament il-flus tal-Knisja illi jien jiddispjaċini ħafna ngħid illi alla volja l-Knisja tagħmel xogħol tajjeb ħafna fl-edukazzjoni fejn jidħal intraprenditorjat il-Knisja. Ta' allura kompletament u kieku naf illi xi darba jiena rajt kompetizzjoni jew font ta' innovazzjoni li hija sponsorjata mill-Knisja. Alla volja hemmhekk ovvjament hemm ħafna flus. U daw in-nies li ngħidulhom aħna new money, jiġifieri flus ġodda, illi ħafna minnhom il-maġġoranza kbira ġejja minn construction industry. Irridu niftakru id-demografika ta' dawn in-nies illi forsi
jew għax ma jafux, jew għax qatt ma ġew trejnjati f'daw l-affarijiet għalihom l-inqas interess huwa li pereżempju jinvestu f'mobile application ġdida. Għandhom fortuna jafu jużaw il-mobile tagħhom aħseb wara kemm ħajinvestulek 50,000 euro fuq mobile application ġdida li tista' tagħmel ħafna ħafna flus. Dawn in-nies m'għandekx ċans tikkonvinċihom milli din idea tajba f'sema mit-sena. Fil-fatt, ħafna minn daw il-flejes ikunu il-fidej il-banek biex jimmanaġġawhom il-banek stess, jew kellha l-daw it-tip ta' nies li jitkellmu ġeneralment qegħdin fis-sejf hemm ħdej il-pool room għal meta jkollna l-barbecues ma' sħabna ġifieru jintefgħu hemm ħalli ma' il-gvern ma nruħx għandna ħalli qas biss ikollna għalfejn iddikjarawhom. Jekk m'aħniex ħanibdew bħala soċjetà nimmaturaw fuq dawn l-affarijiet. U nammettu li għall-inqas hemm problema fejn għandu x'jaqsam wealth management u wealth distribution għaw Malta, ħanibqgħu dejjem fl-istess toqba. U bħalma ngħidu jiena u kit, pajjiż illi m'għandux riżorsi naturali illi jaf iċ-ċert illi jrid jaqa' fuq il-ħiliet tar-riżorsi umani li għandu biss. Alright, qed inbiħħu l-baħar, qed inbiħħu x-xemx imma nafu biżejjed jiġri meta l-ekonomija ta' madwarna tmur il-baħar immorru fil-baħar magħhom. Fortunatament għandna ħafna baħar hawn daqs kemm nirreklamaw, jiġifieri konna fejn immorru fil-baħar. Però pajjiż li biss qed jiddependi fuq ir-riżorsi umani li għandu hija suwiċidju jekk daw l-affarijiet mhux ħanibdew nittakiljawhom u ngħidu għall-inqas iva hemm problema. Daw il-flus irridu jibdew jitqasmu u barra li jridu jibdew jitqasmu irridu jibdew jintużaw f'mod innovattiv fejn Malta tibda tużhom biex toħroġ prodotti innovattivi li tista' tbih lill-pajjiżi oħrajn. Ma nistgħux nibqgħu niddependu fuq flus li tagħna l-Ewropa l-Unjoni Ewropea, ma nistgħux nibqgħu niddependu fuq flejjes li joħroġ dejjem il-gvern minn ġewwa. Li nafu biżejjed illi il-massa tagħhom ma tiġix minn daw in-nies is-sinjuri imma tiġi minn familji normali bħalna u rridu nibdew għall-inqas ngħidu isma' hawnhekk hawn problema għandna bżonn nedukaw in-nies illi vera għandhom il-flus l-available income biex jibdew jinvestu f'daw l-affarijiet u minn hemm biss nistgħu nibdew immorru l-quddiem u nippreparaw għal meta tiġi l-maltempata ta' vera l-quddiem meta jibdew jikrollaw l-affarijiet. Għax hemmhekk inkunu self-sufficient qed naħdmu bil-flus tagħna stess, però qed nisportaw il-prodott. Qed nisportaw is-servizz u qed nisportaw il-prodott. Thank you tal-li qattu miegħi għal din il-qas naf x'insejħilha, mhux ħansejħlu argument, qas ħansejħilha diskussjoni. Whatever. Fl-Ingliż għandi kelma li qed serrent jiġifieri. Thank you tal-li qattu miegħi, thank you tal-paċenzja kollha li ħadtu. Aħsbu fuq dan li għadna u dinsewx li dejjem tistgħu tagħmlu differenza. Kelmu il-min tistaw. Jekk qed taħsbu fuqhom daw l-affarijiet ukoll, uru l-vuċi tagħkom, ikkummentaw fuq il-video, ikkummentaw fuq is-social media. Dak huwa l-unika ħaġa nistgħu nagħmlu aħna bħala popolin. Grazzi, nerġa' nirringrazzjakom, tinsewx TechNation Shorts dejjem fuq il-Facebook page tagħna www.facebook.com/TechNationShow fuq Twitter l-istess twitter.com/TechNationShow u tinsewx tagħmlu like, share u subscribe fuq il-YouTube channel tagħna u nixtieq inhu malajja nfakkarkom illi il-YouTube podcast aw sorry il-TechNation podcast bħalna li qed nagħmlu llum huma available ukoll fuq iTunes. Grazzi ħafna.